Sejba makabra fil-bajja tal-ġnejna kif ġurnata b'temp mill-isbaħ inbidlet f'ħolma kera għal min kien jinsab fil-post. Pulizija fil-fatt għaddejja l-investigazzjoni meħtieġa kif it-tlieta filgħodu għal ħabta ta' 11:30 intlema' ġisem ta' persuna bla ħajja fil-baħar. Fil-post ġew imsejħa minnu fih uffiċjali tal-pulizija u esperti forensiċi illi sussekwentament taw bidu għal-ħidma sabiex itellgħu il-katavru mill-baħar. Kelliem għall-pulizija spjegaw illi l-vittma li nstab fil-ġnejna għadu mhux identifikat minħabba l-fatt li nstab fi stat qawwi ta' kompożizzjoni. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Elaine Merċieqa il ħatret inkjesta fil-waqt li fis-sigħat li ġejjin mistenni jsir l-awtopsja fuq il-katavru sabiex tiġi stabbilita d-dinamika tal-fatti. Minħabba l-istat qawwi ta' dekompożizzjoni li l-ġisem instab fih għadu mhux magħruf jekk il-vittma hux mara jew raġel u inqas l-età tal-persuna fatti li mistennija tiddetermina l-awtopsja. Sorsi li tkellmu ma' Net News għallunna li mhux qed jiġi esklus li l-katavru huwa tar-raġel Finlandiż li ftit inqas minn xahar ilu kien ġie nieqes wara li nħataf mill-mewġ taħt is-swar ta' San Termo fil-belt Valletta waqt maltempata qalila.